Ottubru 2015, fid-diskors tiegħu b'reazzjoni għal budget ta' din is-sena, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil ħabbar li talab li Shadow Minister Marta Sportelli taħdem fuq lista ta' miżuri effettivi li jistgħu jittieħdu fix-short term biex tkun indirizzata għal problema ta' traffiku fit-toroq Maltin. Frar 2016, għaddew 4 xhur. Dwar dan il-pjan li għadu mader imkien, Marta Sportelli tajtek. Mela, nirringrazzjak ħafna Janice ta' din il-mistoqsija dal-waqt se nkunu qegħdin nippubblikaw id-dokument tagħna. Jiena nifraħ u ngħid illi aħna se nkunu ħriġna bil-proposti qabel Dal-waqt meta? Dal-waqt. April 2016, għaddew 6 xhur. Marta Sportelli lanqas biss tiftakar li sejħet konferenza tal-aħbarijiet u tkellmet dwar is-suġġett. Il-pjan short term għat-traffiku. Mela, il-pjan short term. Xajn ilu qed li dal-waqt. Mela, Janice, il-pjan tal-traffiku short term huwa lest fil-fatt bħalma xarrejn ilu laqas għamilt press conference, Janice, ġifieri żbaljata. Ġeddidni l-memorja u Marta ftakret. Iżda bdaħjir dwar meta ser ikollna l-miżuri tal-Partit Nazzjonalista. Jekk tiftakar sew ukoll qatlek illi ukoll ippreżentajnih ġewwa l-istrutturi uffiċjali tal-partit. 6 months short term. Għatlek ukoll illi definittivament se jkun qiegħed jiġi publikat qabel il-Ministru tat-Traffiku ikun solva il-problemi tat-traffiku. Qudiem dan kollu l-mistoqsija l-kbira hi mela kemm se jdum biex jasal il-pjan long term.